Din hija biss opinjoni tiegħek, kienet din ir-risposta li tal il-Net News il-Ministru Anton Revalo meta affaċċjat bil-fatt li l-4 ljuni u pantera li ilhom maqfulin mill-bidu tas-sena f'Razzett fin-Naxxar jistħoqilhom li jmorru f'post ta' riabilitazzjoni. Dawn l-annimali li huma dangerous animals jingħataw post sigur huwa safe. Wara kollox għalina il-benesseri tal-annimali tiġi l-ewwel qabel kollox. Jien bħala Ministru perswas li soluzzjoni sejjer tinsab. Ma li jixrilhom huwa li jintbatu f'santwarju mhux hekk? Diġà qedlek soluzzjoni sejra tinstab mhix kompitu tiegħi imma kompitu tal-VRD. X'qed iżommhom il-VRD? Il-VRD mixi l-qudiem qegħdin jagħmlu xogħol tajjeb. X'inhu dan ix-xogħol li qed jagħmlu bħalissa? Jaraw diġà qedlek illi jaraw fejn l-aħjar illi dawn l-annimali jinżammu. U meta saqsejna lill-Ministru x'post huwa ġust tal dawn l-annimali, Anton Revalo għażel li jevita anka din il-mistoqsija. L-aħjar għall-annimali hija l-benesseri tagħhom illi nara illi dawn l-annimali jkunu post sigur, post safe u post tajjeb għalihom. Għax wara kollox kif diġà qed u dejjem ngħid il-benesseri tal-annimali. Taqbel li dan mhux post safe għalihom, mhux post tajjeb għalihom. Kollox, grazzi. Laqas bissaw biżejjed veterinarji, mhux biżejjed veterinarji biex Diversi attivisti ilhom jisqu li dawn l-annimali mhux posthom magħluqin f'xi razzett imma fil-beraħ fejn hu l-ambjent naturali tagħhom u fuq kollox fejn hemm veterinarji li jistgħu jieħdu ħsiebhom. Differenza l-pajjiżna fejn lanqas hawn veterinarji mħarġa biżejjed għal dawn it-tip ta' annimali li jistgħu jiċċekkjaw il-kundizzjoni fiżika tagħhom. Kien il-programm Vuċi għall-annimali li 4 xhur ilu żvela kif 4 ljuni u pantera kienu maqfulin fin-Naxxar. B'dawn l-attivisti min jeddhom isibu santwarji internazzjonali li fihom jistgħu jmorru dawn l-annimali. Madankollu il-Gvern ma provdix l-informazzjoni neċessarja u ma għamilx il-ftehim meħtieġ biex dawn ikunu jistgħu jiġu rilokati. Turija ċara ta' kemm dan il-Gvern mhux vera għandu għall-qalbu l-annimali, kif ukoll ta' kemm il-Ministeru għad-Drittijiet tal-Annimali ma jismax il-karba tal-poplu li ftit tal-ġimgħatilu anke organizza protesta quddiem il-VRD. Intant, mistoqsi kemm qed jiswew iż-żewġ uffiċjali tal-Pulizija li hemm ta' kuljum lejl u nar qasta ma' dawn il-juni. Il-Ministru qal li din mhux responsabbiltà tiegħu fil-waqt li ma wieġibx jekk dawn u xed jiġu mill-budget tal-Animal Welfare.